Konklusiv, ħabib tiegħi. 46.3% qed nara hemmhekk fuq it-ticker tiegħek, Karl. Iħossuhom xi ftit jew ħafna waħedhom. Yes. Mhix ċajta. Nofs is-sample li għandhom kważi. Sample Mhix ċajta. Issa. Meta aħna studju li sar milux. Eżatt, meta aħna ħaninaqdu f'komunitajiet, issa jekkux tal-knisja, jekkux tal-exercise, jekkux tal-banda, u x'inhu? Inti ħassib appoġġ ta' nies illi għandhom jew ambizzjonijiet simili tiegħek, jew problemi simili tiegħek. U kif ngħidu dejjem fejn hemm laqda hemm is-saħħa. U kif aħna dejjem nitalmu fuq kif jaħdem pereżempju computer jew mobile, Karl. Tajjeb nitalmu kif anka jaħdem il-bniedem minn żmien il-bidu tiegħu. Aħna bqajna neżistu, din ħobb insemmiha ħafna drabi minnek, u jekk hemm xi ħadd li qed jismagħha l-ewwel darba nixtiequ illi jismagħha naqra sew. Aħna bqajna neżistu bħala umani, Karl. Għax kontrarju għad-dinosawri pereżempju, illi daw kienu ħafna iktar b'saħħithom minna, eċetera, daw kienu joperaw, daw kienu jaħdmu waħedhom, kulħadd għal rasu. Aħna dejjem ingħaqadna fi tribujiet, fi gruppi. Issa, di twassal għal ċertu problemi. Aħna mal-Juventus, intom mal-Inter, dawk mal-Milan, forsi hemm ħafna, mhux ħanuża l-kelma mibeda da, imma hemm inħoss mibeda. Jiena mal-banda l-blu, inti mal-banda l-aħmar u liħor mal-banda l-aħdar, ġifieri dik għadha tal-lum li tikkrea ċertu friction qawwi. Ejjeb jiena ma dak il-partit u int mal-ieħor. Però fl-istess ħin, ironikament, għax konna kapaċi mill-bidunet ta' żminijiet ninaqdu fi gruppi, fejn laqda hemm is-saħħa, għajna neżistu. Waqt li kreaturi ħafna kbar minna ma waslux, spiċċaw. Mela, jekk għandna 46.3% li qed iħossuhom waħedhom, dawk il-46.3% b'xi mod jew ieħor, anke jekk forsi qegħdin f'xi komunità, mhux iħessuhom li jistgħu joperaw komdi ta' bnedmin. Għax bniedem jopera komdu meta jkun b'saħħtu fi grupp. Issa. Għandek minnu pereżempju anke miżżewweġ u jħossu lonely. Bla dubju ta' xejn. Tajjeb ġifieri ma qed ngħidu xejn ġdid? Kemm importanti nemmen jiena illi ikun hemm il-komunikazzjoni. Illi inti ma' tfal, mal-li waslu, kif inti kif mort illum, ħassejtek illi wasal ċimkien, mhux isek diħelu ħireġ hotel u tar-reception qasbis jarak diħelu ħireġ, imma illi inti qiegħed id-dar, illi qiegħed ċimkien fejn tista' tiftaħ qalbek tista' tesprimi ruħek. U anke l min mhuwiex miżżewweġ, illi jiena nara kemm importanti illi titkellem fuq kif kienet il-ġurnata tiegħek, titkellem fuq xmar sabiħ, xmar ikraħ illi tħossok illi you belong somewhere illi hemm min qed jisimak min qed jappoġġjak, allura kemm importanti biex anke nagħmlu round up ta' x'semmejna llum. Illi mhux għax bniedem isemmi xi ħaġa kważi jiġi attakkat tagħha, imma li anzi jiġi inkoraġġejt u forsi nisimgħu u forsi ntuħ il-parir u da kulħadd jiżbalja ta' daqqa qabżet li ċinga malajr, daqqa ma kellix ftit stejjer, daqqa kelli wġieħ tarax ma kellix ftit nisma' qrid. Jiġifieri il-bniedem faċli ħafna jiżbalja. Ejjew nadru nifmu lil xulxin illi mhux dejjem ikunu at our best, però naħseb overall kemm importanti li nisimgħu kważi iktar milli nparlaw. Is-sajf it-tajjeb ħabib tiegħi, kumplament tas-sajf